L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed jopera lejn rekord ta' 109 destinazzjonijiet diretti din is-sena wara żieda fit-titjiriet minn 5 linji tal-ajru ġodda fosthom il-Qatar Airways u l-SAS Scandinavian Airlines. L-aktar reġjun b'saħħtu jibqa' dak ta' naħat isfel tal-Ewropa li jikkwantifika għal 35% ta' titjiriet minkejja li rat tnaqqis marġinali fuq is-sena l-oħra wara li rotot ġodda lejn il-Finlandja u Danimarka u żieda fit-titjiriet lejn il-Polonja saħħew is-swieq tan-naħa ta' fuq u tal-vant tal-kontinent. Strateġija importanti għal dawn ir-riżultati hija dik tal-konnettività matul is-sena kollha, tant li x-xhur tax-xitwa jirrappreżentaw kważi 40% tat-traffiku totali fl-ajruport. Jitfit ma' dan il-linja tal-ajru SAS Scandinavian Airlines se tespandi s-servizz lejn Copenhagen għax-xitwa wkoll, filwaqt ir-Ryanair se tintroduċi rotta ġdida lejn Gothenburg. Ix-xahar tal-Lulju ra aktar minn 1 miljun passiġġier jgħaddi mill-ajruport, bil-movimenti tal-ajruplani żdiedu b'aktar minn 5% f'sena. L-Italja baqa l-aktar suq b'saħħtu fejn jidħol il-moviment tal-passiġġieri u jsegwuh kien hemm ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u l-Polonja. L-esperjenza għal passiġġieri fl-ajruport Malti saret aktar komda għaliex issa mhux biss qed igawdu minn regoli aktar ħielsa marbutin mal-hand luggage imma m'għandhomx għalfejn ineħħu l-apparat elettroniku kull darba li jgħaddu miż-żona tas-sigurtà, riżultat tal-introduzzjoni ta' scanners aktar avvanzati. Sa dan it-tant ix-xogħol fuq l-espansjoni tat-terminal tal-ajruport mhix ġmielu biex fix-xhur li ġejjin jilqa' aktar għad-domanda li kull ma jmur qed tiżdied.